nofs il-lej fil-palazz fejn naħdmu u ġrat waħda tinkiter li gerxet il-kolla sa anka lil-pejxu. Is-sinjura qamet ħanxar għax l-istatwa li kellha għebet. Ir-rid sartu antika u tal-familja qalet. Jien ma nafx tarala. Tixxammu rata mqaret. Kont qed ngħidilkom għax dil-koka qasmet li qalbi bir-riħa. Anka Bertu l-porter sparixxa. Fejn maru ġej lura jien ma nafx u kollu nammetti għalhekk għandi naqadiqa. Insomma, tkunu law, għaddu, niftuħ dejjem il-bib u kif tkunu magħna naqraw xi ktieb. Għaltilkom kelmenta? Kemm skoprit sewwa x'inhu jiġri? Li ngħid tajjena li qed jiġru affarijiet strambi. U dejt ngħid dak il-wiċċ donni nafu, il-ġardinar u wiċċ l-istatwa. Dejt inxom li hemm xi ħaġa fin-nofs. Imma tiġ naqraw ktieb? Binu l-eroj. Tony iħobb ħafna lil Binu il-ballun. Binu dejjem miegħu kull fejn imur. Binu joqgħod ħdejn Tony meta jkun qiegħed fil-kamra tiegħu jagħmel ix-xogħol tal-iskola jew jaqra xi ktieb. Tony jpoġġi lil Binu fuq il-komodina. Tony qiegħed lil Binu ħdejh fuq is-sufan meta jkun qed jara it-television. Il-programm favorit ta' Tony u Binu huwa dwar l-annimali. Meta jasal ħin l-ikel, il-familja kollha tpoġġi bil-qiegħda madwar il-mejda. Tony jieħu lil Binu miegħu u jpoġġih fuq il-mejda. Il-mama ta' Tony ma tieħux gost u tajt lil Tony biex ipoġġih mal-art. Tony jieħu lil Binu miegħu fil-kamra tal-banju anki meta jmur jinħasel. U Binu jieħu gost jinħasel fil-banju. Meta Tony jidħol fil-kamra tas-sodda, Binu ikun miegħu wkoll. Tony jħobb jorqod ma' Binu għax hu jibża midlan. Qabel jorqod Tony jaqra storja lil Binu. Storja favorita ta' Binu hija tal-qattus u l-ġurdien. Meta jkun sar ħafna ħin, Tony ikun għajjen mejjed. Huwa jitfi d-dawl tal-lampa u jorqod. Binu jkun għajjen ukoll. Tony jkun moħħu mistrieħ Binu ħdejh. Darba waħda f'nofs tal-lejl, Tony qam u sama xi ħoss waqt li kien rieqed. Tony beda jibża ħafna. Binu qam ukoll u ra lil Tony jibki. Binu ma rridx jara lil Tony jibki. Binu waqa' mal-art. Tony sema l-passi ta' xi ħadd fil-kurutur. Tony xel id-dawl u Binu mill-ewwel induna x'kien ġara u serraħ rasu. Kien il-qattus ta' Tony. Il-qattus jibża minn Binu u kif raħ jaqa' mis-sodda ħarab mill-kamra. Tony induna x'ġara u beda jitbissem. Hekk Tony u Binu setgħu jerġgħu imorru jorqdu moħħhom mistrieħ. Tgħidli qalbi ħanara